l-ewwel episodju ta' Żona Ewropea fejn illum miegħi jippreżenta għandi l-Andrew Żar u għal dan il-programm ħan iddiskutu tliet opinjonijiet li ħanejt jien u tliet opinjonijiet li ħajjejt Andrew. L-ewwel nett kif int Andrew? Insellim lek wejn l-ewwel nies u passoltu grazzi tal-istedina. Jiena ninsab tajjeb, ħerqan biex issa fl-aħħar waslet il-ġurnata biex attwalment nibdew il-lob tal-Euro. Kellna bżonn il-nasta bil-wafqa. Iva, kellna bżonn ilna bil-wafqa fej f'dal pajjiż kif moħħu f'affarijiet oħra dawn l-aħħar hija diversion tajba naħseb ukoll. Le ma mid-darba welf li ħerqan ħafna l-Euro u nibdew il-lejla jekk Alla jrid. Ftit iktar minn ftit inqas rader minn satejn nofs oħra. Eżattament, Ġermanja kontra Skozja tibda fid-9 qabel ma nibda jekk xi ħadd mit-telespettaturi jixtieq jgħid fil-kummenti jista' wkoll minn dasek nistgħu nibdew. Mela. U kif inti wejn bil-ħaq għax lasaqsejt lili? Le, nisab tajjeb. Dak laqgħa. Mela. Dejjem ovvjament ta' pjaċir li nkun miegħek biex nagħmlu dal-programmi. Eżattament. Mela, dawn ħajkunu tliet opinjonijiet tiegħi għal dan it-tournament. Mela, l-ewwel waħda l-inċertezza tiegħi fuq id-diviża Ingliża, l-Olanda kapaċi jissorprendu u rebbieħa tal-kompetizzjoni li għaddiet jafu jsibuha diffiċli biex jgħaddu aktar mill-ewwel fażi. Ħan nibda bl-inċertezza tiegħi fuq id-diviża Ingliża. Mela, bla dubju l-Ingliżi għandhom skwadra tajba, inti Andrew tista' tikkonferma. Sekondak fuqha mid-darba welf. Tikkonferma dan hemm ma jafx Andrew partitarju tal-Ingliżi wkoll għandhom attakku midfield mimli tant li players bħal Madison, Grealish, l-ebda wieħed minnhom mu fl-iskwadra fil-fatt Madison u Grealish. Dawn il-players qasamluha mal-iskwadra Ingliża. Iżda fin-naħa tad-diviża naħseb li għandhom problema bil-kontra jien. M'għandhomx biżejjed players. Harry Maguire weġġa għandu jkun u sejjer lejn. Laqas intażel fil-fatt. Għax minħabba li l-fatt li huwa mweġġa ma ntażilx. Eżatt, kif qed jien. Gareth Southgate reġa' ma żilx il-Fikayo Tomori li minkejja ma kellu xi staġun spettakolari xorta waħda nemmen li n-nuqqas ta' difensuri Ingliżi kellu jintażel u x'aktarx id-diviża Ingliża jien fil-fema tiegħi jkollha toħroġ Trippier, Walker, Guehi u Stones. U ngħidlek ħaġa fuq Stones. By means mhijiex diviża terribbli, però l-Ingliżi jekk iridu jirfu dan il-kampjonat nistenna li diviżi ta' xi timijiet oħrajn bħal Ġermanja, Franza, nemmen li għandhom diviża aktar b'saħħitha. Diviżi aħjar. Eżatt, x'tista' tgħidli fuq dan Andrew? Ma nistax ma naqbilx miegħek wejn is-sitwazzjoni in ġenerali anke sempliċi l-ċertezza. One forsi fuq il-kwalità tad-diviża għandik li xu. Two, l-instabilità li għonet Maguire ma ntażilx minħabba li mweġġa. It-tieni, John Stones mid-dera kien ma jħassu ma jiflaħx dil-ġimgħa waqt it-training u ġie iżolat, ġifieri probabbli huwa dubjus li jibda nhar ħadd li ġej, żgur ma tgħinx is-sitwazzjoni. Il-fatt li bil-kemm hemm left back għax fil-verità ngħidu probabbilment jilgħab Trippier. Iżda Trippier laqqas hu left back by design. Right back jilgħab. Eżatt. Mid-dera Luke Shaw mistenni jirritorna fit-tieni logħba, iżda da tajjeb ma ninsewx. Bil-kemm lab dal-istaġun, għaz tista' tgħidlu out of form għax qatt ma lab. Ilu barra minn xi frar jiġifieri
Imma fil-verità naħseb xo meta tqis ma tantx hemm ħafna alternattivi xo huwa wieħed mill-ftit defenders. Jekk mhux l-uniku defender li hemm naħseb fl-iskwadra illi huwa xelluki fejn jidħol siequ. U għall-Ingilterra vera importanti. Per eżempju fil-finali li tilfu fil-kompetizzjoni li għaddiet u kien ġabilhom l-ewwel U kien skorja l-ewwel gowl. gol tagħhom u għamel kompetizzjoni rab tajjeb ħafna. Żgur, jiġifieri xo, jiena nsostni li xo huwa l-aqwa option li hemm fuq in-naħa tax-xelluk tad-difiża fil-left back slot. Imma hemm inċertezza u x'ħajkun fit. Il-fatt li ilu ma jilab ma naħsibx li neċessarjament tispira ċertu konfidenza, forsi fost partitari u dana, jiġifieri dik żgur ma tgħinx, ma tantx hemm options. U kif edna, jiena naħseb in ġenerali d-difiża Ingliża mhix l-aħjar li hemm, naħseb hemm difiżi aħjar in the first place. Daw l-injuries, l-inċertezzi u da żgur ma jgħinux dik is-sitwazzjoni. Huwa żgur li il-midfield u l-attakk huwa b'saħħtu ħafna minn daqshekk. Għandek Declan Rice, Jude Bellingham, għandek Harry Kane, Bukayo Saka, dawn huma options ta' kalibru għoli. Jiġifieri hemmhekk hemm l-options żgur. Nasab għall-Ingilterra issa kif forsi ħadd tispjega aktar tard imma insemmiha jien bil-lest. L-ewwel logħba hija nhar Ħadd li ġej kontra s-Serbja fid-9 ta' filgħaxija. Jien għalija importanti li l-Ingilterra jibdew b'rebħa. Għalija tibda b'rebħa fil-Euro, one tnaqqas il-pressure fuq it-tieni logħba, ħafna. It-tieni logħba sa ċertu punt jekk ma tirbaħx żgur mhix l-aħħar tad-dinja, jekk tkun irbaħt l-ewwel waħda. U t-tieni ħaġa fil-Euro, minħabba l-fatt li jgħaddu it-timijiet li jispiċċaw it-tielet, 4 minn 6 minnhom, ġifieri maġġoranza. Goal difference. Punti, goal difference, goal skorjati. Fil-verità, jekk ġib 3 punti għandek ċans qawwi tgħaddi bħala wieħed mill-aħjar timijiet li spiċċa t-tielet. 4 kważi żgur tgħaddi, tkun vera beżżul biex ikollok 4 punti tispiċċa t-tielet u ma tgħaddix fil-Euro. Ġifieri għalhekk intenni li rebħa importanti biex jibdew biha nhar Ħadd l-Ingilterra. Ovvjament tolilhom il-konfidenza wkoll. Ovvjament dawk l-aspetti intangible u jekk imbagħad tiġi tieni logħba tirbaħha wkoll għaddejt żgur. Jekk mhux kważi ċertament tirbaħ il-grupp. Ovvjament importanti tirbaħ il-grupp ħalli mbagħad fit-tieni fażi jkollok tim forsi ħarir aktar faċli. Jekk fil-fatt faċli, però ovvjament dejjem jaqbillek tispiċċa l-ewwel. Jiena hawn min jgħidlek jaqbillek tispiċċa t-tieni għax tevita ċertu rotta, jien ma nemminx biha sinċerament. U fil-każ tal-Ingilterra jekk nirpu l-grupp wejn aħna niġu ma potenzjalment ovvjament tkun deċiża as we go along min jiġi t-tielet bejn ta' grupp D, ta' grupp E jew ta' grupp F. Jiġifieri jinsertaw probabbilment tim li jispiċċa t-tielet. Jinsertaw żgur tim li jispiċċa t-tielet l-Ingliżi. Hija importanti ħafna għar-rotta Ingliża li jiġu l-ewwel post. It-tieni opinjoni li għandi hija li l-Olanda kapaċi jissorprendu u ħajlek għalfejn. Għandhom skwadra nemmen li reġgħet qed titjib bħal kif kienet tal-World Cup tal-2014 fost il-players Tijani Reinders li dal-istaġun impressjonani, bħalma jiena partitarju tal-Milan. Żgur partitarju tal-Milan u bil-flok tal-Milan għal dal-programm. Mhux ħanqod naqbida. Iddur mal-lewża. Jien id-diviża b'saħħitha hemm bil-protagonist fid-diviża Virgil van Dijk. Jiġifieri il-kwalità hemm qiegħda u tajjeb ngħidu li l-World Cup li għaddiet ġew eliminati sfortunatament bil-penalties kontra it-tim li spiċċa rebbieħ. Jiġifieri
L-Olanda mhux qed tagħhom il-barrendru. U żgur li le, wejn, jiena naqbel ħafna miegħek. Sa ċertu punt bl-Olanda nissogra ngħid li għandhom sitwazzjoni naqra bil-kontra tal-Ingliżi. Id-difiża li hija tal-Olanda tista' tikkompeti ma' kwalunkwe tim għalija. Għandek Van Dijk, l-ewwel wieħed. Għandek il-Nathan Ake, jiena joġobni ħafna bħala difensur, inħoss li veru tajjeb u ma tantx jieħu l-kreditu. Denzel Dumfries, anke Jorel Hato għandu jkun qiegħed fl-iskwadra. U hemm oħrajn jiġifieri hemm De Vrij, De Ligt, jiġifieri hemm livell mhux baxx fid-difiża. Frimpong li ma' Leverkusen kellu staġun. Żgur ieħor insejt insemmih. Biss l-attakk m'iniex neċessarjament konvint fuqu. Bil-kontrarju għall-Ingilterra. Iva, vera. M'hemmx M'hemmx dak l-istilla. Bernajn li kapaċi ġibulhom dak il-goals kollha. Fil-fatt naħseb fl-starting 11 tagħhom il-Wout Weghorst jilagħbu. Ta' fejn fi. Eżatt. Weghorst, Gakpo u ħaniċċekkja U hemm probabbli Memphis Depay involut x'imkien fil-kredu. Iva, eżattament. Daw, mhux ngħidlek li huma players żiena, ma l-ebda wieħed minnhom ma nsejjaħ proving goal scorer fil-fema tiegħi. Ikolli nkun sinċir. Weghorst ma' nazzjonali kellu xi impressjonanti prestazzjonijiet impressjonanti li x'ħintar. Le, mhumiex ħsiena, imma meta tqabbilhom. Manchester United tgħidaw l-istess player. Oh, le, żgur. U fil-verità ġimgħa l-United biex isod toqba, imma insomma. Imma meta tħares għandek l-Ingilterra għandhom il-Kane. Livell għalieħu sa ċertu punt minn daqshekk. Għandek Franza u għandhom xi ħadd bħal Mbappé. Daw proven jiskurjaw f'dawn it-tournaments. Ma nafx għandek Portugal, Ronaldo qatt ma tarmih bit-tajjeb u l-ħażin kollu tiegħu bħala attakkant. Bħala wingers għandhom il-João Felix, Leao. João Felix, Leao. Ħansemmhom iktar qudiem ta' jiġifieri imma l-Portugal ukoll tim li Iżommu għajnejna fuqhom żgur. Jiġifieri fil-verità naħseb l-Olanda l-attakk, imma jiena naħseb kapaċi jissorprendu żgur. Il-grupp mhuwiex leħfef għax hemm Franza dejjem b'saħħithom u ma' tim dejjem b'saħħtu Franza. L-Awstrija jiena naħseb mhumiex se jkunu faċli. L-Awstrija l-aħħar darba taw kedda kbira lill-Italja fil-Kampjonat Ewropew. Fl-aħħar 16 għalkemm l-Awstrijan qalaw taw kedda kbira, jiġifieri l-Awstrija ma naħsibx huma ta' min jarmihom. Poland għandhom know-how f'dawn it-tournaments, jiġifieri jien ma naħsibx huma favoriti Poland. U nħoss li naqsu, imma għandhom dawk il-ġiex players talented iżimulek xi ħaġa mix-xejn. Jiġifieri naħseb hemm gruppi ħfef minn dik tal-Olanda. Minkejja li san għandu żmien Lewandowski proven goal scorer. Mhux hekk fost oħrajn, għandek Szczesny, goaler, wieħed mill-aqwa goalers għalija li hemm fl-Ewropej. Però it-tieni post jagħmluha fil-final. Nippretendi li jagħmluha l-Olanda żgur. Ma noħodix bi kbira li jaslu sas-semifinali. Le, jien kif qed nara r-rotta, jekk jiġu t-tieni ħanibdaw huma jkunu kontra t-tieni fl-aħħar 16 tal-grupp tal-Belġium li hemm Belġium, Ukrajina, ir-Rumanija u Slovakkja. Jiġifieri ma naħsibx li jekk nassumu li l-Belġium joħdu il-grupp, mhumiex xi timijiet formidabbli, ikollna nkunu sinċiri li tgħidilhom invinċibbli. Iżda xejn ma tista' tgħid minn qabel, żgur. Jiġifieri u mbagħad kif rajta jien fuq hemm ċans qawwi jiġu mal-Portugal fil-quarter final. Dik imbagħad tkun logħba tagħha. Imma quarter finals in ġenerali jiena dejjem nara jekk jgħaddu t-timijiet li jkunu mistennija jaslu sehem. Imbagħad it's brutal, kattiva, livell għolja, żball wieħed u kważi ngħidlek kaputt.
tkun barra. Bħal kompetizzjoni ta' Champions League, per eżempju. Champions League quarter final ma rajtx kemm ma taħfirx. Ma rridx niddevjaw però fil-Champions League final, vera final mhux kwart tal-finali kienet id-Dortmund għandu l-ewwel Ħaf b'saħħtu. jattakkaw. Ma ħadux iċ-chances tagħhom, Real Madrid kellhom ġiex 3 chances u ħaduhom. U mhux hekk appuntu. Għatimiet jagħmlulek mhux mill-iktar li jkrea chances, mill-iktar li kapaċi jiskurja chances. Ekku. U karattrit qiegħed kollox hemmhekk f'dawk il-fażijiet kif jgħid l-Ingliż it's blood, sweat and tears at that point kollox. Karattri l-Olanda għandhom hemm dak il-mument. Żgur għandek Van Dijk l-ewwel wieħed. Dak il-mument famuż moħħi meta insejt miex plejer tal-Arġentina kif xutja. Ix-xutja l-ballun. Bank tal-Olandiża u għamu kollha għal U Van Dijk jiġi imbotta lill-plejer. Mhux ħedbatta imma body charge. Niftakar wkoll. U dan fris f'dik il-logħba. Ħafna minn nies jinsew illi attwalment tkeċċa waqt il-penalty shootout. Asnaf, ma nafix. Tkeċċa kien. Jiġġieled bażikament, dan fris nafu li hu karattru. Min għalija ma rridx iddevjaw imma meta l-Inter ħadu l-lig tas-Serie A dis-sena il-Milan labu mal-Milan u jidhirli kien tkeċċaw. U Teo Hernandez imma. U Teo Hernandez klassi għalihom. Imma insomma. Stennew ġlida bejnietom. Jiġri karattri żgur għandhom l-Olanda at this point. U Weghorst jiġġielet jitik kollox għat-tim. Forsi limitat imma jitik kollox Nemmen li l-Olanda bħala grupp għandhom biex jikkompet. Jena naħseb kapaċi iva jissorprendu n-nies. L-aħħar opinjoni nemmen li r-rebbeqa tal-kompetizzjoni li għaddit jafu jisibu diffiċli biex jgħaddu aktar mill-ewwel fażi. Di forsi l-iktar opinjoni taħraq. Bla dubju. Għall-Italja? Li għall-Italjan diġà sabuha diffiċli biex jgħaddu għall-Euros, ngħidu l-ewwel ħaġa. U minħabba fek spiċċaw l-itqal grupp. Għandhom magħhom Spanja, Kroazja u l-Albanija. Li importanti ħafna Taljani bħal mettin tal-Ingliżi għandhom l-ewwel logħba tagħhom tal-Albanija. Rebħa bil-fors, inkella jaftisu jom qares. Użur, mid-darba u elfwejn. Għazem argument, għawek, għazem x'tiddibatti. Il-logħba ta' għada jilabu mal-Albanija fid-disa, kruċjali immens u jibdew 3 punti, għax jekk ma jirpuwiex pressjoni kbira biex jirpu ma' Spanja fit-tieni logħba, mbagħad ovvjament hemm il-Kroazja fl-aħħar logħba. Jekk jirpu mal-Albanija l-ewwel nett, wieħed minn Spanja u Kroazja, jew Kroazja mhux ħajrbaħ ħada għax jilagħbu kontra xulxin naturalment. L-Italja jafu li sa ċertu punt anke jekk jirpu għada, anke jekk jiggwadanjaw draw ma' Spanja, ikunu f'pożizzjoni b'saħħtu biex jgħaddu. U mbagħad għax ikollhom 4 punti żgur wara ġiġlobiet. Ikunu komdi biex. Ħadd ma jkun jista' jkollu 6 punti f'dak il-każ. Taqta' l-Kroazja f'dak il-każ kieku għax Kroazja jieħdu 6, l-Italja 4, Spanja punt u l-Albanija jista' jkun li ma jkollhom xejn f'dak il-każ. Iżda le għadha mid-darba elf kruċjali għat-Taljani jibdew b'rebħa. Albanija huma underdogs kbar imma jien ma nieħu xejn bi kbir, ma niskludi xejn. Ma naħsibx li ħajkunu faċli daqs kemm forsi n-nies qed jantiċipaw. Jitlu kompetizzjoni internazzjonali kapaċi tuk surpriża u jaħsduk, speċjalment fl-ewwel logħba. Żgur. World Cup li għaddiet, l-ewwel logħba labu l-Arġentina kontra Saudi Arabia, kontra l-Arabja Sawdita. Rapulhom. U kienu l-unika tim fit-kompetizzjoni kollha li rapulhom. Ekku. Ħadd qatt ma stenni għadi, ġifieri l-Italja ma jieħdu xejn likely. Hemm bżonn Spalletti diġà għamel xi regoli vera stretti, ma nafx jekk rajthomx.
Iva smajt xi tnejn fuq. Bla mobiles, bla headphones, jiġifieri. Qed jagħmel għamot imur hemmhekk biex jilfuha darbtejn fuq xulxin. Però ħadd tkun diffiċli ħafna fil-grupp għandhom Spanja u l-Kroazja u it-tim innifsu mhux qed Partikolarment b'saħħtu. mhux qed jikkonvinċini le. Għandhom Naqbel miegħek hekk ukoll. u l-attakk għandu problema, din il-problema ilha ħafna issa ta' mingħajr number 9. Ilha snin sħaħ. Tajt naħseb ilha 10 snin. Eżatt il-Mobile li qatt ma kien number 9. Mindu kellhom Balotelli għalija, wara li issu sfaxxa fix-xejn Balotelli. Fi kemm kellhom attakkant ta' ħafna stoffa. Grazzjanotelli ġiju telaq. Ma la jisparixxa. Makka ma kellux staġun ħażin, però Mhuwiex proven hu. I mean, players Mal-West Ham bil kemm għamel xejn. Ma rajda ġaġi l-Italja. players kapaċi jagħmlulek purple patch u jerġgħu jispiċċaw fix-xejn. Mhux hekk. Retegui li l-istess għan proven. Tantu hekk ġabuh mill-Arġentina tant kienu disprati għax laqqasu Taljan. Pasu Taljan propju. Jiġifieri Taljan. Anke d-difiża jiena nħoss li majnat. Id-difiża tagħhom majnat wara Bonucci u Chiellini ħallew it-tim nazzjonali. Mhux faċli ti. Huma rebħu għat-Taljani. Mhux hekk. Bonucci u Chiellini fi żmien kellhom dik ix-xi ħaġa. One, ħanajda bl-Ingliż, been there, done it. Kienu hemm għamluha fil-passat. Għandhom dik l-esperjenza u dik il-ħaġa jien nara ħafna fihom kont li lesti jagħmlu minn kollox biex iwaqfu l-ballu milli jidħol ġo xibka. Tantu hekk Chiellini kulħadd forsi jitkaża fuqha meta ifawli għal Saka minn ħaftit. Jien għalija dak huwa l-iktar l-aħjar fawl li tista' tagħmel f'dak il-każ. Iva. Intelligenza kellhom dik il-ħaġa li diffiċli issib bħala. Replacing it is very difficult. Tajbin bil-ballun jew fast mhumiex hekk imma bl-intelligenza rebħu. Ekku reading of the game. Palissa bil-kemm qed insemmi d-difensuri tal-Italja, naf li hemm Bastoni għaluli li Acerbi mweġġa. Acerbi ma tellawx wara xi kumment għandikom. Jista' jkun. Imma Acerbi mhux hemm, għandek hemm Bastoni. Ija, imbagħad biex insemmilek id-difensuri Taljani, Destiny Udogi Taljan fil-fatt, il-left back il-bqija vera. Imbagħad biex insemmihom id-difensuri. Issa forsi tajja insomma l-Ingilterra, ma Bonucci u Chiellini kulħadd kien jafhom bajnejhom magħluqa. Eżattu, fl-imkien kienu players kbar, għamlu affarijiet kbar. Fis-żmien kellek Barzagli u dana. In-nofs li huwa naqra diċenti għax hemm Barella imma wkoll m'hemmx Tonali wara li huwa sospiż ħabba li lab fuq lab il-flus li iktar hemm Fagioli li tajjeb imma kien sospiż season sieħ kważi. Kemm ħajkollu match fitness da? Tista' jinsab fil-qatar jew fejn jinsab jiġifieri. Eżatt mar lura difiża li qed tiġini frasi anzi huwa Gatti. Gatti kellu staġun tajjeb mal-Juventus. Mal-Juventus, imma l-bqija qed noddhom fuq subajja l-plejers Taljani bismih. Veru li għandhom goaler on paper tajjeb ħafna. F'Donnarumma. Dependi jekk jilabx Donnarumma jew Vicario li ma Tottenham għamel staġun tajjeb ukoll għalija. Iva, Vicario għandu ħaġa fil-fema tiegħi jiena insegwu ħafna l-Premier League kif forsi taf wejn. Huwa target kbir fis-set pieces. Il-ħin kollu jafsu fuqu fis-set pieces għax fjak kif joħroġ mhux commanding fis-set pieces Vicario iżda ma jisegwu li dik it-terfu post mal-ewwel 11. U Donnarumma għandu esperjenza ma ninsewx li kien parti mir raġuni għalfejn rebħu l-aħħar Ewropej.
3 snin ilu issa. Jiġifieri u għed mill-aqwa goalers li hemm ukoll fl-Ewropej. Jiena naħseb l-aqwa goaler huwa ma' Franza, ma forsi nsemmu xi ħaġa fuq. Diffiċli nammetti għalija, però kolli. Għażjur. Però naħseb tieħu pjaċir bija jekk ngħidlek li l-aqwa goaler li naħseb illi hemm fil-Euro huwa l-goaler ta' Franza li huwa Mike Maignan. Li għandu Jerry Prone, Iva, dik vera, fil-fatt l-aħħar World Cup laqqas kien mażul għax kien imweġġa. Jiena l-unika goaler li qatt smajt li huwa Jerry Prone, jiġifieri. Veru, għandu ħabta. Dik ma stax nifhimha bħala Milanist. Le ma tajjeb Maignan, ma nistgħux induru mal-lewża. Ħanaddu issa għal l-opinjonijiet tiegħek, naraw se jgħidilna Andrew, mela. L-ħaġa li tgħidilna, il-Ġermanja f'darhom se juru titjib mill-prestazzjonijiet ta' tournaments passati jew jiddiżappuntaw quddiem il-partnerji tagħhom. Portugal għandhom qed mill-aqwa skwadri, kapaċi jsafruha f'suċċess taħt Roberto Martinez. It-Turkija dejjem ikunu msejjin bħala dark horses qabel ma jibda l-Euro, imma dawn l-aħħar ġiex tournaments laqas għaddew mill-grupp, kapaċi juru dan jew se jerġgħu jiddiżappuntaw. Mela, tibdilna naqqa fuq il-Ġermanja, Andrew? Mela le wejn bil-qalb kollha. Kif nafu dan il-Euro ħajsir ġa l-Ġermanja, il-lejla il-tournament jibda bl-ewwel logħba Ġermanja kontra Scotland. Ikollna ngħidu l-aħħar World Cup l-aħħar ġiex World Cup staqqas għaddew mill-gruppi u l-aħħar Ewropej inqalgħu fl-aħħar 16 mal-Ingilterra. L-iskwadra ikollna ngħidu mhix l-ottima, ma kienx l-ottima żgur f'daw it-tournaments. Hansi Flick kien diżappunt kbir fl-aħħar World Cup, tantu hekk tkeċċa qabel il-Euro. U għandhom lil Julian Nagelsmann. Huwa coach tajjeb, ikolli ngħid jiena inħoss li Bayern forsi għaġlu biex tajruh. Iżda per eżempju attakk ma narax xi ħadd konkret li għandhom l-Ingliżi b'Kane, Franza b'Mbappé, veru hemm Havertz on paper, hemm Füllkrug, imma Füllkrug mhux neċessarjament kellhom żmien, kellek xi ħadd bħal Klose biex immur naqra lura fiż-żmien. Mar lura l-livell hemmhekk. Bizrispett li Havertz u Füllkrug però lejlu nar bejn it-top scorer tal-World Cup u kien hemm oħrajn ta' fil-passat fit-tim tal-1990 kellek xi ħadd bħal Andreas Brehme fost oħrajn anke riċentament ma mhux bot kellek Mario Gomez għalija kien striker tajjeb ħafna. Jiġifieri. Eżatt, imma mbagħad minn band oħra qisek l-iskwadra Ġermaniża mbagħad għandek daw il-promising young talents fosthom. Florian Wirtz fosthom u Jamal Musiala. Musiala mid-darba 1000. Jippromettu żgur dawn it-tnejn. Jien għandi kurzità kbira fuq Musiala naħseb ħajkun fost il-young players of tournament. Le, fil-World Cup lab li għaddiet. Lab. Għandi kurzità se juri dal-Euro jiena naħseb ħajkun kandidat żgur. Kandidat biex on paper jirbaħ il-Young Player of the Tournament. Ovvjament skont kif tmur l-iskwadra Ġermaniża dejjem, però ovvjament ukoll imma huwa undeniable. Ekku, u l-istess għal Wirtz biex ma ninsewx. Wirtz ukoll kellu staġun bella ma' Leverkusen. Għandhom għasla kbira fejn jidħol il-goalers on paper għax hemm Neuer, hemm Ter Stegen. Fost oħrajn. Għadu qasla loba li mhux friendly ma' l-iskwadra Ġermaniża fejn tidħol World Cup u Euros. Biex tara. Jiġifieri biex tara kemm hu b'saħħtu Manuel Neuer nemmen li hu ħajbqa' goaler. Għandu dik l-esperjenza. Ekku fil-fatt. U jidher il-first choice u mbagħad hemm Ter Stegen u hemm wieħed third goaler Oliver Baumann li bil-kemm smajna bih.
ikollna nkunu sinċiri. Konna stamat qas. Di l-aħħar tournament sa fejna fin ta' Tony Cruz, Ekku qabel ma jirtira iva. qabel ma jirtira, jiġifieri ħajkun hemm Pascal Gross fl-iskwadra. Interessanti dan il-plejer tal-Brighton. Għandi kurzita, dax sejuri. Però l-attakk u naqra fqir, għax għandek Havertz, Fulkrug, għatem Thomas Muller li vera proven imma mhux żgħir. Mbagħad Dennis Undaf u Maximilian Bayer. Tella l-Undaf? Mhux ħanajt. Dennis Undaf iva. Ok. Però mbagħad irridu niftakru dawn huma home il-Ġermanja, għandhom is-supporters warajhom, ġifieri għandhom pressjoni żgur biex imorru aħjar mill-aħħar 3 tournaments, l-aħħar ġiex World Cups u l-aħħar Euro. Jiena naħseb ħajmorru aħjar dit-darba minn erba'. Jiena nħoss quarter final jidher. Kwarti tal-finali ngħid ukoll. Jiena hekk inħoss, imma irridu naraw il-lejla kif ħajmorru ma' Scotland. Mbagħad naraw. Wejn? Il-Ġermaniżi jaraw aħjar milli kienu qed jaraw l-aħħar. Żgur f'dawn l-aħħar snin. L-aħħar snin. Mela, li jmiss tgħidilna li l-Portugal għandhom qed mill-aqwa skwadri kapaċi jsafruha suċċess taħt Roberto Martinez. Mela, di diġà jkollna qedna xi ħaġa qabel rigward. Żgħira imma żammejna hija qosor qabel ma tnalla fiha. Nixtieq telabora ftit issa. Mela, naħseb on paper f'dan il-Euro l-aqwa 3 skwadri dejjem fuq il-karta ħanajt fl-ebda ordni partikolari huma Franza, Ingilterra u l-Portugal. Jien sinċerament inħoss u naħseb taqbel miegħi fuq dan. Portugal meta nqisu daw ukoll rebħu l-Euro tal-2016. Nazzarda ngħidlek against all the odds. Nistgħu ngħid li għandhom skwadra aħjar tal-snin riċenti u naħseb fil-World Cup diżappunt kien li ma waslux tas-semifinali u anke kien diżappunt li fil-Euro li għadda inqalgħu mal-aħħar 16 iżda ma kellhomx l-ħfef group u spiċċaw mal-Belġium fl-aħħar 16 li Belġium kienu fansit ħafna f'dak it-tournament ta' 3 snin ilu. Għandhom players ta' kwalità enormi għandek. Għandek fuq wara għandek Ruben Diaz, Antonio Silva, Gonzalo Inacio biex nsemmilek 3. Hemm Diogo Dalot tajjeb, hemm Cancelo li huwa kapaċi żgur. Għandek Goler, għandek Patrizio jekk għaldu mażul, dejjem għandu dik l-esperjenza. Ma jidhirlix li ħajlab Rui Patricio. Hemm Diogo Costa tajjeb ħafna. Bħala Goler. Fid-difiża għandek il-Pepe. X'għad ta' esperjenza kbira. Dak mhux ta' min jagħmel. Imma mbagħad għandek fin-nofs. In-nofs għandek Bruno Fernandes, Ruben Neves. Vitinha. Palinja, Vitinha, Bernardo Silva. Għandhom Jekk huwa tajba ħafna. U bat l-attakk. Players ta' kwalità, attakk għandek Rafa Leao, Joe Felix, Ramos, Ronaldo ovvjament. Eżattu. Jota. Diego Jota, il-pressjoni fuq il-Portugal biex jipperformjaw hija għolja għax on paper huma mit-top 3 teams. Kwadri żgur naħseb il-karta dejjem. Xi ħaġa fuq il-manager ukoll li għandhom manager on an international stage huwa proven. Iva, ma marx ħażin mal-Belġium wassalhom semi-final tal-World Cup kien. Iżda l-aħħar World Cup kellhom disfatta kbira l-Belġium. Martinez naqra convincing naraħ, ma naraħx ħażin, imma jisu mal-Belġium Mal-Belġium wassal mill-Euro 3 snin ilu
kienet Disappunta naqra rajtu jien. li wassal Em, finali kienet achievement like għalija. Tal-World Cup mid-darba welf naqbel miegħek. Però tal-Euro li għadda nħoss li kellhom biex jaslu sa semifinali żgur. Kellhom biex on paper. Iva mal-Italja fil-fatt. Mal-Italja, ok. Mhux biex tiddefendi ftit isni Inqala mar-rebbieħa fl-aħħar mill-aħħar. Jiġifieri imma fl-aħħar World Cup ma marx tajjeb u. World Cup le nqala u I mean kellek dak il-ċans tal-Lukaku. Ġliet intern taħwit sħiħ kellhom. ċans tal-Lukaku għax tiftakarhomx kontra l-Kroazja. Għandi rikordi taħħa imma De Bruyne u Courtois mid-dera kienu mid-ġildin ukoll. Ġifieri kellhom taħwit sħiħ minn fuq żisfel bla ma nidħol fil-ħafna gossip. Le u Martinez naħseb. Minix ċert kif kien għandu kien mal-Everton u. Mal-Everton beda tajjeb imma mar lura ma' żmien. Mal-Wigan veru ħal FA Cup iżda waqgħu. U ħal FA Cup għal-Wigan. Iva, u kien. Interesting. Naħseb hawnhekk qed nuru ftit id-differenza fl-età bejni u bejnek wejn biex jiena niftakar ċar. Jien naf li rebħu għadhom dak l-istaġun ma niftakrux jiena l-ewwel staġun li segwejt, l-ewwel kompetizzjoni li segwejt serja ta' kienet World Cup tal-2014. Eżatt, meta kienet ġewwa l-Brażil fil-fatt. Eżatt jien dik l-ewwel kompetizzjoni li segwejt. Ġajlu 10 snin dak toqgħod taħseb. Vera. Kelli 9 snin. 9 snin. Jien niftakar il-World Cup tal-2010, sinċerament. Jien niftakar il-final Olanda Spanja biex immorru ftit. Ma rridx niddevjaw imma. Niftakar il-final, niftakar li kien hemm il-final biss. L-Olanda ma' Spanja. Jien niftakar, kulħadd jiftakar minn dik il-final. Jien għalija kienet final orrur. Salvaġġiżmu sfrenat li qatt ma rajna bħalu. Nigel de Jong sinċerament sallum il-ġurnata illum l-14 ta' Ġunju 2024 għadni ma nafx kif ma tkeċċiex wara dik it-tackle fuq Xabi Alonso. Laqas insejħilha tackle. Kuk fuq kick. Dik palma ngħidu bejnietna dik yellow card for diving kienet. Imma pastazata kienet, inut li ngħidu mod ieħor. Le, Martinez mixed bag naraħ. Naraħ għandu potenzjal, ma fl-istess ħin ma nafx kemm werija kollha. Immissa naraw, Portugal li hu żgur għandhom skwadra d-darba. Skwadra ħjar minn dik li rebħuha bih. Rebħu l-Euro biha. Naqbel perfettament miegħek hemmhekk. Kellhom skwadra anzjana. Jista' jkun ukoll li forsi Cristiano Ronaldo jirbaħ il-Euros fl-aħħar turnament kompetittiv tiegħu ta' mat-tim nazzjonali, x'aktar x'hekk ħajkun. Possibilment, żguru. Fil-fatt biex imur fuq l-Euro tal-2016, sinċerament. Jien nistaqgħu tal-qas Ronaldo jew ta' Messi, imma għas-supporters ta' Ronaldo kieku tkun mod tajjeb biex twieġeb tal-World Cup li rajna fl-2022. Però dik xi ħaġa bejn fir-rivelta ta' bejn Messi u Ronaldo. Ekku. Li kont se ngħidlek wejn, sinċerament, fil-Euro tal-2016, Portugal kellhom skwadra kważi naħseb qabduhom minn dar residenzjali ta' San Vincenz. Sinċerament, kellhom ħafna anzjani fuq wara kien kellhom Riccardo Carvalho ta' għadu jilgħab. Ġifieri biex tara, Nani kien hemm fost oħrajn, ġifieri ma kienx ta' skwadra ta' ħafna stoffa. Kellhom Renato Sanchez brilla f'dak it-tournament, niftakar. Ekku iva. Pjuttost kien sfaxxa fix-xejn dak. Immissa naraw. Imma żgur li għandhom skwadra b'saħħitha. Fil-kont tal-2016 għandhom skwadra żgħira
ħafna promising players li diġà huma proven u kapaċi jkomplu jagħtu sema mat-tim nazzjonali għal ħafna żmien iktar. Mhux hekk? L-aħħar Immissa naraw. l-aħħar opinjoni żgħar. Turkija dejjem ikunu msemmin bħala dark horses. Qabel ma jibda l-Euros imma dawn l-aħħar ġiex tournament laqas għaddehom il-grupp. Kapaċi juru dan jew se jerġgħu jiddiżappuntaw. Mela, ħanerġa' naqra forsi ma tinftehimx hemm barra. Jien ktib tajk. Turkija dejjem ikunu msemmin bħala dark horse qabel ma jibda l-Euro. Imma dawn l-aħħar ġiex tournaments laqqas għaddehom il-grupp. Kapaċi juru dan il-potenzjal ta' dark horse għalkemm ma ktibtix explicitly jew se jerġgħu jiddiżappuntaw. Ikollna nistqarru l-aħħar Euro speċjalment vera kienu msemmin bħala dark horse, kienu fil-grupp mal-Italja, jekk tiftakar, ma' Wales u ma' Svizzera. Laqqas ġabru punt. Duriku tim ieħor li ma ġabarx punt kien Maċedonja ta' fuq. U hemmhekk kulħadd stennija. Turkija laqqas punt ma ġabru l-aħħar waħda u fta' qabel. Anzi rebħu l-aħħar logħba imma laqqas u spiċċaw it-tielet imma laqqas għaddew ma kienu għax ma kienux wieħed mill-aħjar erba' timijiet li spiċċaw it-tielet. Ilhom ma jgħaddu World Cup mill-2002 sa fejna fien, tantu hekk. U li qed ngħid il-World Cup li għaddew jisom stennejthom li jaslu għalija. Jien naħseb kellhom il-potenzjal. Ovvjament il-World Cup dejjem jgħaddu inqas timijiet biex inkunu għedna kollox. Jgħaddu kważi kienu jgħaddu. Tipu għaddew il-Wales li mhux qegħdin fil-Euros bis-sena u għaddew. Iva, veru. Min għalija t-Turkija kienu spiċċaw it-tieni fil-grupp tagħhom tal-kwalifika tal-World Cup. Insejt min kien ġi l-ewwel bħalissa, imma bagħad idir li nqalgħu mal-Portugal kienu fil-playoffs. Ġimgħat kemm il-playoffs saħa. Jiġifieri sa punt imbagħad ma kienx neċessarjament sorpriża, mind you. Kienu ma kienux jgħaddu l-Portugal, potenzjalment kieku. U kif nafu m'għaddewx l-Italja. Le, Turkija dejjem ikunu msemmija. Il-Turkija forsi li għandhom dis-sena għandhom xi players żgħażagħ li kapaċi impressjonaw li nara x'se jagħmel Yildiz tal-Juventus kif ukoll Arda Güler. Iva, u għandhom xi ħadd tgħid li mhuwiex neċessarjament żgħar, Hakan Çalhanoğlu. Forsi naqra sor topic għalik Wayne nifhimha. Imma nafu li dan player ta' stoffa. Ma nistgħux ngħidu mhuwiex. Fin-nofs kol nisqana sepp mill-aqwa midfielders li hemm fl-Italja. Żgur. Jekk mhux l-aqwa tal-irwol li jilagħbu. Mhux hekk ma kif qed hemm Yildiz, hemm Çalhanoğlu. Jiġifieri on paper hemm erba' players ta' stoffa hemm Demiral. Jien ma naħsibx li għandu skwadra b'saħħitha biex jagħmlu aktar mill-aħħar 16 ma naħsibx. Jien hekk ngħid jaslu l-aħħar 16. Kemm tikkonferma miegħi minn għandu fil-grupp. Portugal, Georgia, Portugal u Czech Republic, Turkija. Portugal u Czech Republic nemmen li aħjar minnhom. Czech Republic għandhom ħabta jissorprendu fil-Euro, għandhom xi ħaġa magħrufin għaliha qishom. Le, Czech Republic dejjem safejn iftakar dejjem għaddew minn tal-laqas l-aħħar 16. Kważi dejjem. L-aħħar waħda għaddew żgur għax għaddew quarter final. L-2016 le, ma għaddewx għall-aħħar 16. Le, imma l-bqija dejjem għaddew. U għet mit-timiet nemmen pjuttost. Għandhom erba' players, Czech Republic, ikollna ngħidu. Ejvi, vekku, għandhom tim naħseb fuq il-karta ħjar minn Turkija. Umbagħad hemm il-Ġorġja. Għandhom Sofal. Li l-ewwel darba li daħlu fil-kompetizzjoni ħatkun diffiċli immens għalihom, però jekk it-Turkija qed niġġali għat-Turkija li jitilfu kemm kontra Czech Republic u kemm kontra l-Portugal. U jispiċċaw bid-draw kontra l-Ġorġja. U hekk dik riskju. L-ewwel logħba Turkija Ġorġja biex ngħidlek eżatt. L-ewwel logħba kontra Ġorġja tagħhom?
Iva, u Portugal Czech Republic. Eżatt dik logħba oħra importanti ħafna li Kruċjali ju, kif dejna nsemmu. Logħba dejjem kruċjali. Kemm għat-Turkija sta wkoll. Jena lija kifetlek, jek tibda l-ewwel logħba brebħa, għandek chances kbar li ħataddi għal l-aħħar 16. Jidir li l-aħħar Euro l-uniku tim li rebaħ l-ewwel logħba u ma kienx għadda l-aħħar 16 kienu Slovakkja u kienu spiċċaw it-tielet jiġifieri imma kienu qalaw damdima fl-aħħar logħba. Alright, ma dik kienet. Ma' Spanja. Alright. Għax imbagħad sa fejn naf jien eżatt l-Italja kienu repu l-ewwel logħba għaddew. Belgium kienu u Finland anzi ma ddewx għalkemm repu l-ewwel logħba u kienu spiċċaw it-tielet ukoll. Jiddependi mbagħad il-goal difference ukoll, imma kruċjali. Goal difference ukoll. Kruċjali ħafna Turkija li jirpu din-logħba kontra Ġorġja. Mhux hekk. Għax tista' tgħidlek ma jirpuwix ma narax. Diffiċli hu. Ma narax rut li għaddu rawn. Għax imbagħad il-ħaġi jekk jirpu mal-Ġorġja. Fil-verità anke tnaqqar draw wieħed ma' Portugal u Czech Republic għandek chances diċenti li tgħaddi b'4 punti. Anke jekk naqqas il-goals skujati kontrik kważi. Mhux hekk, dik ukoll, dik ma tweġġax. Ma jekk iċċaħadhom mill-punti hu, iċċaħad tibqar wieħed minnhom mill-punti kontrik. Bad biżejjed. Ġa fattur importanti, ġifieri jiena t-Turkija sinċerament m'iniex super konvint fuqhom, imma dejjem ikunu msemmija qabel kull tournament. U mbagħad naf x'jagħmlu. Ishom dejjem jispiċċaw barra mingħajr ma jagħmlu l-ebda prestazzjoni ġelek tħares lihom ħa. Ekku, ishom jiġu jitilqu fil-Euro. Issa tikasom isek tinsa li kienu fil-kompetizzjoni. Ekku, kulħadd nesa li kienu hemm l-aħħar darba kważi. Ġifieri għandek raġun fuq hekk mid-darba u elf. Czech Republic fil-verità għandu squadra diċenti m'għadux li kien għax fi żmien Czech Republic speċjalment fid-disajnijiet u anke fil-bidu tal-2000ijiet kellhom squadra b'saħħithom sew, kellek Petr Cech. Kienu rabħu għal-Euros, però kienu għandikun kienu maqgħudin mal-Slovakkja. Dak iż-żmien kienu maqgħudin mal-Slovakkja, iva. Però f'Euro 2004 ħansemmi 20 sen ilu, jien ma niftakarhomx. Kellek Petr Cech, kellek Pavel Nedved, naħseb ġieli smajt bih. Milan Baros kien plejer tajjeb ħafna, kien attakkant. Jiġifieri kellhom plejers, kellhom Tomasz Rositzky, forsi ġieli smajt bih kien mal-Arsenal fi żmien. Jiġifieri kellhom squadra b'saħħithom ħafna Ċekk. Tiftakru żgur jilgħab. Jien konna meta kont żgħir li Czech Republic kienu semmi għal Petr Cech. Iva veru x'kombinazzjoni. Imma le kien kellhom squadra kien kellhom Vladimir Smitser kien plejer imsemmi ħafna dak iż-żmien, jiġifieri le m'għadhomx li kienu, imma xorta mhux squadra ħażina. Czech. Ara Czech Republic u Kroazja kompetizzjonijiet hekk qatt ma tagħhom il-barra jien. Le, mid-darba u elf. Kroatia għandhom il-Modric, mhux ta' min jarmihom. U issa għandhom il-Gvardiol għandhom. Żgur. Il-Kroatia dejjem jgħidu tinaqsu bħalma ħafna nies qalu fil-World Cup li għaddiet inklusjien. U l-iżbal u dejjem imorru aħjar. Meta nqisu ħassemmi Kroazja. Kroazja veru li m'għandhomx grupp faċli din id-darba. Ħanibdew hemm. Kroazja popolazzjoni tal-aqqas 5 miljun ruħ. Eżatt, kont ħanejt. Il-Kroazja popolazzjoni żgħira u dejjem provdew plejers. Għax aħna fi żmien ma niftakrux wejn. Ma rridx iddevja wisq, apparti Kroazja hemm il-Belġju hekk u barra mill-Ewropa hemm l-Urugwaj. Iva, però biex indur lura naqra fuq Kroazja fi żmien
kien hemm dak kien il-Jugoslavja, Jugoslavja kien ħafna pajjiżi maqudin. Il-Balkan States kienu maqudin iva. Is-Serbja li ħanarawhom l-ewwel darba fl-Ewropej bħala nazzjon għalihom, imma ovvjament Kroazja minn għalija kull jura waslu mindu saru pajjiż għalihom biex tara. U dejjem marru diċenti. Joħorġu players tajbin ħafna u dejjem they achieve above their weight. Beyond expectations, veru. Ġifieri Kroazja. L-aħħar ġenna ħanejt mhux eżatt fuq l-opinjonijiet hija illum ħarġet l-aħbar ma xi taqbilx magħha li l-captain biss jista' jkellem lir-referee. Lir-referee rajta. Mhux il-captain ma jkellemx ir-referee awtomatikament jaqla karta safra. Bħala għami ħatej li huwa player nilab ma' livell ta' minus ta' jiġifieri ma bħala player jekk vera ma rajtix tagħmel sens li ma sax tiklarifika xi affarijiet. Jiena to be honest ma tantx nara prattika. Hija parti mill-logħba, jiġifieri ovvjament jekk taqbes il-limitu ovvjament għandhom. Ovvjament hemm limitu żgħar kollox. Hija parti mill-logħba ma tantx rajta tagħmel sens. Dik waħda u naqbel miegħek. Però oħra kemm prattika tinfurza jien ngħidlek tvarja bejn referee u ieħor hawn referees jiġu jaqgħu jqumu. Oħrajn iwa malli tmisshom malli dak skandlu. Hawn min jiġi għadhom. Mike Dean jirrefja. Mhux għalhekk, le l-puntu ħallina miċċajt. Ma naraħħiex. Ħadd tkun infurzata tajba. Jien dik hija biża tiegħi. Konsistenza fiha daqqa jagħtu karta daqqa lek tkun. Eżatt, għalhekk jien hesitant ħafna fuqha. U mhux ħanajt ma naqbilx miegħek ma li qed tgħid. Parti mill-logħba u diffiċli tinforza Di daqs il-gimmick għalija li mid-derra warbuha tal-blue card tas-simbin. Ma nafx il-futbol jisni dal-ħat jagħmlu ħafna regoli mhux kollha qed jirnexxu. Komplikazzjoni għal problema li edem fil-verità. Tiki jew problema imma b'soluzzjoni proposta iktar diffiċli. Isom għamlu maġla, deċiżjoni maġla kienet qisha di. Kollox maġġel naraħ qiegħed. Anke jien sinċerament ħajkolli ndur fuq suġġetti ieħor qed insem. Tal-at time jien ma naqbilx magħha, jien nara żejda. Li jagħmlu issa da 3 to 5 minutes so kull logħba. Dal-Euro żek tkun. Il-Euro naqbel magħha kif għamluha. Imma pereżempju fil-World Cup li għadda konna ma dejqitnix tajjeb, preferejtek, ħankun onest. Jien nara sinċerament. Jien eventwalment nara regola fil-futbol, ma nix niddevja wis, imma eventwalment nara regola fil-futbol. Daqt ħadd iġri naħseb bħal tal-basketball. Jekk il-ballun imur barra jew xi ħaġa jkun hemm jieqa' fil-ħin. Ma jkollokx at time. Dik waħda però biex tagħmilha dik. Hemm min jaqbel magħha min ma jaqbilx għax imbagħad jisek hemm ħafna gimmicks ta' wasting time u hekk jifqu. Però hemm oħrajn ma narhomx jieqfu fil-verità. Fil-verità jien nara min vera jrid iwaqqaf momentum anke jekk jiżdied il-ħin. Jekk hawn il-mument ottimu biex jaqgħu mal-art biex intik eżempju. Anke jekk jafu li ħajkollhom iktar ħin miżjud, iwaqfu għal dak il-ħin. Jiġifieri jien ma naraħiex solvita ħafna dik il-problema. Forsi rajna iktar goals ħabba fiha. Probabbilment statistically iva, effective time żdied tal-logħob. Jien ara oġbitni għax rajt iktar futbol, firri minn dak mhux għandu. Ejwa, I guess dik vera.
Però sforz qawwi fuq il-players. Iva. Għandek. Jiena sinċerament wieħed mill-affarijiet li kieku nagħmel. Dik tipo solvewa bil-5 substitutes flok 3. I guess so minn banda. Dik ukoll. Jien li nagħmel pereżempju, jekk hemm VAR reviews u qed jgħidulu, hemmhekk kieku iva nwaqqaf l-arloġġ. Flok inħalli l-ħin. Jiena pereżempju waħda mill-affarijiet iktar milli nżid ħafna iktar ħin fil-futbol, inwaqqaf il-ħin from time to time, jew jekk il-ballun imur barra. Pereżempju, jekk jiġi skorjat goal, tgħid li mhux ħajkun perfett għax human reflexes u dawn l-affarijiet. Ma pereżempju, għax jiskorjaw goal, ejja ngħidu l minuta. Hemm bżonn tiżdied dik il-minuta, fil-fema tiegħi jien ma nħoss li hemm dik il-bżonn. Personalment. Għax hija parti mill-logħba. Jien preferi nara iktar ħin iktar futbol li ġifieri ma kulħadd jaħseb differenti. Jiena nħoss ukoll li jekk vera cracking down fuq time wasting cynical tactics, iktar yellow cards u tinforza regoli iktar kif suppost. Umbagħad hemmhekk jonqos il-ħin moħħli ta' xejn. Tinforza regoli mbagħad. Ekku. U li biex insemmu infurzar ta' regoli, jiena naħseb b'dal ħafna regoli gimmicks iżidu tal-captain qed jagħtu lilhom infushom problema. Ta' ħafna iktar bżonn ta' infurzar. Il-forzar dejjem sa ċertu punt ħajvarja minn referi għal ieħor. Kif qedlek, hawn min jiġi jaqajqum minn ċertu affarijiet, ċertu kritika, hawn min ejwa jaqbatu jċabċapilek. Jiġifieri hemm dak l-aspett. Imma issa naraw daqsija u nofs oħra wejn. Inkunu ħanibdew. Nkunu nafu, eżatt. All the talking will stop. Kif jgħidu, and the action will begin. Eżatt, mill-bqija jindaqsek kellix tiddiskuti. Għandek xi grafika bl-iskeda tal-lob li forsi għandna bżonn nuru lis-segwaċi? Le. Mela, imma biex forsi nagħti dana tal-iskeda, illejla kif nafu hemm Ġermanja kontra Skozja fid-9, għada fit-3 jilagħbu l-Ungerija kontra l-Iżvizzera, fis-6 hemm Spanja kontra l-Kroazja, u mbagħad fid-9 hemm l-Italja mal-Albanija. Nhar il-Ħadd fit-3 hemm Polonja kontra l-Olanda, fis-6 hemm Slovenja kontra l-Danimarka, nhar il-Ħadd dan dejjem, u fid-9 hemm is-Serbja kontra l-Ingilterra. Nhar it-tnejn fit-3 ir-Rumanija jilagħbu mal-Ukrajna, fis-6 imbagħad jilagħbu l-Belġium mal-Slovakkja, u mbagħad fid-9 jilagħbu l-Awstrija ma' Franza. Nhar it-3 m'hemmx logħba fit-3 tar nofsinhar, fis-6 jilagħbu t-Turkija mal-Ġorġa u mbagħad fid-9 Portugal maċ-Czech Republic. U dik tikkonkludi l-ewwel match day. Li ċertament waraha naħseb wejn naħseb ħajkollok programm ta' żona Ewropea żgur u ċans qawwi li nerġgħu nidħlu jien u niddiskutu. Narakom, minn daqshekk jien dak kelli xi ngħid Andrew ħadd gost. Tant ieħor naturalment wejn u ovvjament grazzi tal-opportunità dejjem pjaċir nitkellem miegħek. Grazzi lil kull min segwina. Eżattament, grazzi li telespettaturi li kellna wkoll. Hemm il-programm li jmiss nikkonferma mad-direttur eżattament meta ħajoħroġ, però ma dejjem nagħmlu l-post. Iżommu aġġornati fuq il-paġna. Eżattament dejjem nżommukom aġġornati. Mill-bqija, grazzi tal-li segwejtu u narakom fl-episodju li jmiss.